Wara li meta kien Ministru stqar li ma jridx xi ċuċ Malti fit-tmun tal-Airmalta, Tonio Fenech reġa' sostna li ma kien hemm l-ebda Malti kapaċi daqs Peter Davies biex imexxi l-linja nazzjonali tal-ajru. Wiċċi minn quddiem ngħid le u għajdu li kemm tridu u ma taqblux miegħi, tajjeb le ma kienx hawn Malti dak iż-żmien li kien jikkwalifika biex imorru bih quddiem l-Unjoni Ewropea u ngħidulu b'Mr. X. Aħna se nagħmlu ristrutturar. Tonio Fenech kien qed jitkellem fil-Parlament dwar l-estimi finanzjari tal-baġit tat-turiżmu meta tkellem dwar l-għażla tiegħu. M'għandi xejn minn xiex nistħi u Alla ħares ma sar xejn. Fi kliem id-deputat Nazzjonalista li kieku ma kienx għad-deċiżjoni tiegħu li jaħtar lil Peter Davies bħala chairman tal-Airmalta li kieku llum m'għandniex linja nazzjonali tal-ajru. Kieku ma morniex, probabbilment laqas linja tal-ajru m'għandna. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis fakkar x'kien qal Robert Arrigo dwar Peter Davies. Fil-Malta Today qabel l-elezzjoni, Arrigo kritika lil Davies u qal li dan kien jaħdem biss 4 darbiet fil-ġimgħa. Il-Ministru żied li bejn l-2011 u l-2012 il-Gvern Nazzjonalista nefa' aktar minn 5 miljuni f'konsulenzi fuq l-Airmalta. Al kontrarju, l-Gvern preżenti nefa' biss 400,000 euro f'konsulenzi u għandu persuni Maltin li qed imexxu l-Airmalta b'suċċess.